5 ta' Novembru, Beata Franġiska Tambois, reliġjuża, mietet fis-sena 1485. Fl-1431 Giovanni V, Duka ta' Brittanja Franza, għamel alleanza bejn is-saltna tiegħu u dik ta' Louis d'Ambrose. Louis bat lil bintu ta' 4 snin, François, biex titrabba fil-familja tar-Re Giovanni V. Ta' 15-il sena iżżewġet lil Peter, it-tifel tad-Duka, u ftit wara intebħet kemm kien superb, għajjur u vjolenti. Ħadet ħafna paċenzja bih u kienet kaġun li ikkalmat l-inkwiet li kien jinqala bejn il-familji. Ma kellix ulied. Pietru sar id-Duka u hi approfittat ruħha biex tagħmel opri ta' karità. Bniet kunvent fil-belt ta' Nantes, Franza għal Klarissi. Fl-1457 Pietru miet u s-suċċessuri tiegħu ma riedu li jkollhom xejn x'jaqsmu magħha. Inqatat mill-ħajja pubblika u irreżistiet l-avvanzi tar-Re Louis XI ta' Franza biex tiżżewġu. Kienet tgħaddi ħafna żmien fil-kunvent tal-Karmelitani ta' Nantes u għenithom ħafna permezz tal-inkoraġġiment li kien jagħtiha il-Beatu John Soret, is-Superjur Ġenerali tal-Karmelitani. Kienet mara ta' viżjoni u ta' kalibru ta' waħda fundatriċi, tant li kienet ipprovdiet is-servizz ta' konfessur straordinarju għas-Sorijiet. Fl-1468 daħlet mas-Sorijiet Karmelitani ta' Vannes. Il-Beatu John Soret ta' il-libsa ta' soru, kienet tieħu ħsieb il-morta tal-kunvent. Wara 4 snin saret il-prijura tal-kunvent ta' Vannes. Fetħet kunvent ieħor li Vannes fejn mietet fl-1485. Kienet hi li għenet lil Beatu John Soret iddaħħal is-Sorijiet Karmelitani fi Franza. Dawn li ġejjin huma eżortazzjonijiet tal-Beata Franġiska Tambois. Huma x'inhuma l-problemi u d-diffikultajiet li qed itaqluk, ġorrhom kollha bil-paċenzja u ftakar li dawn huma dawk li jikkostitwixxu s-salib tiegħek. Itlob l-għajnuna mingħand il-Mulej u ġorr is-salib miegħu bil-ferħ f'qalbek. Dejjem se jkollok xi forma ta' tiġrib u jekk tirrifjuta salib wieħed kun żgur jew żgura li se tintaqa' ma' ieħor u forsi wieħed itqal. Jekk fiduċja falla niddependu fuq l-għajnuna tiegħu, aħna nelbu l-vizzi. Aħna qatt ma għandna nħallu l-isforzi tagħna jiddajfu u lanqas għandna nintelqu fil-mixi tagħna, imma nżommu qlubna dixxiplinati sew. Ikkunsidra t-tiġrib u l-provi kbar li l-missirijiet qaddisa ġarbu fid-deżert. Il-provi interni li sofrew kienu ħafna akbar intensi mill-penitenzi fiżiċi li kienu jipprattikaw. Wieħed li qatt ma jgħaddi mill-provi ftit jikseb saħħa, aċċetta dak kollu li Alla jixtieq jibatlek għax kwalunkwe tbatija li jippermetti hi kompletament għal ġid tiegħek. Fil-Vanġelu Kristu jassigurana, Mattew kapitlu 16 versi minn 24 sa 25. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Din l-attitudni ġejja mill-kman tal-Mulej li għandna nerfgħu salibna u nimxu warajh. Għandna naċċettaw id-dbatijiet tal-moħħ u tal-ġisem għall-imħabba ta' Alla. Hekk kif huwa ġarrab id-dbatijiet tiegħu għall-imħabba tagħna. Huwa vera li l-Lut neħew is-salib minn fuq spallejn is-Salvatur tagħna, iżda dan ma kienx għax tħassruh imma biex ma jmutilhomx b'eżawriment totali qabel ma jilħaq il-post fejn kellu jiġi msallab. U meta poġġew il-piż tas-salib fuq spallej xmum, huwa issottometta ruħu għalih għax kien imġiegħal
anki jekk kien jaf li hu ma kienx destinat li jmut fuq is-salib li kien qed iġorr. Kristu min-naħa l-oħra ġar is-salib tiegħu jew aħjar tagħna volontarjament u bil-ferħ u lejn l-aħħar telaq ruħu f'idejn missieru u miet fuqu. Ejjew nimxu warajh u nimitaw dak kollu li għamel għalina. Int għandek diversi dbatijiet u dawn jiffurmaw is-salib tiegħek. Aċċettom volontarjament u sal-aħħar meta finalment trott ruħek lil Alla. Għatih tifħir u ringrazzjament tal-li għażlek fis-servizz tiegħu. Tiġġieled ma' ħadd għax hija rrida tal-Alla li tkun li tħobb lil kull wieħed u waħda mill-proxmu tiegħek bħalma tagħmel ma' dawk ta' ġewwa. Tħabad biex trażżan l-istinti tiegħek. Għal dan il-għan ipprova remedju llum u ieħor għada sabiex gradwalment inti jirnexxilek tikseb kontroll fuq l-impulsi diżordinati tiegħek u meta l-mulej jara rida tajba u l-perseveranza tiegħek jagħtik l-appoġġ tal-grazzja tiegħu li issostnik sal-aħħar. Permezz ta' mħabbtu xejn mhux se jkun diffiċli wisq li jiġġarrab. U inti aċċettajthom is-slaleb li trid iġġorr kuljum kif Kristu ġar is-salib li suppost ġarrejna aħna minħabba dnubietna? Qed tfittex lil mulej għall-kenn u l-grazzi kollha li għandek bżonn biex tippersevera fil-mixja tiegħek tas-salib sal-aħħar? Tifhem li l-mulej se joħroġ ġid kbir mill-paċenzja u s-sabar tiegħek biex iġġorr is-salib għal imħabbtu? Taraf li m'hemmx glorja mingħajr is-salib u li hemm glorja kbira tistennik jekk inti tġorru fedelment u b'perseveranza? U toffri dbatijietek bħala talba biex maquda ma' dawk ta' Kristu jissarfu fi grazzi kbar għal ġid tiegħek u tal-oħrajn? Talba. Alla missierna, insejjaħt lil Beata Franċeska biex tfittex is-saltna tiegħek f'din id-dinja billi sservi lil Ġesu Kristu u l-Om imbirka tiegħu. Bit-talb tagħha li jagħtina kuraġġ għenna biex nimxu l-qudiem biqlub ferħana fit-triq tal-imħabba. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.